Fl-aħħar sentejn, il-programm SAFE offrut mill-Aġenzija Setqa biex jigwida lil kumpaniji u lill-impjegati tagħhom fejn jidħlu l-vizzi lil madwar 6,000 impjegat fi 350 sessjoni ma' 44 kumpanija pubblika u tal-Gvern. Dan il-programm joffri sessjonijiet informattivi lil min iħaddem u lill-impjegati dwar il-vizzi u l-kura personalizzata. Is-suġġetti jinkludu l-alkohol, id-drogi, il-lob tal-azzard, l-użu tat-teknoloġija, il-bullying fuq il-post tax-xogħol u l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja fost l-oħrajn. Stephanie Mizzi Kaskun, koordinatriċi għas-servizzi preventivi tas-Setqa, spjegatilna aktar dwar il-kontenut ta' dan il-programm. Il-programm SAFE huwa programm li fih 8 sezzjonijiet varji, għandna 7 minnhom li huma indirizzati għall-impjegati tal-kumpanija fejn hemmhekk qegħdin noffruhom life skills, ħiliet biex huma jkunu kapaċi jgħaddu mid-diffikultajiet tal-ħajja tagħhom bl-aktar mod san possibbli. U mbagħad għandna sessjoni partikolari li hija apposta għan-nies li qegħdin f'managerial position sabiex huma jkunu kapaċi jiggwidaw u jaraw fejn għandhom joffru s-sapport tagħhom lill-individwi li japproċċjawhom għax għandhom diffikultà b'xi forma ta' vizzju. Mill-44 kumpanija li segwew il-programm fl-aħħar sentejn, 9 marru pass oltre u sansitra ħarġu politika u implementawha biex jgħinu aktar lil ħaddiema. Aħna min-naħa tagħna fis-sessions ta' SAFE naħdmu ħafna ma' min ħaddem sabiex jimplementaw politika li sservihom bħala gwida u ta' sosten ġala darba jkollhom il-xi impjegat li jiġi għandhom għal xi tip ta' diffikultà din tkun politika fejn qed tgħid li jiena bħala min qed inħaddmek nista' nissapportjak, tista' inti timxi għal treatment, tista' timxi wkoll għal counselling kif ukoll social worker u psychologist session fil-ħin tax-xogħol tiegħek. Fl-aħħar jiem dan il-programm rebaħ premju mill-Ministeru għall-Ekonomija bħala parti minn National Supporting Businesses Awards bħala rikonoxximent tal-appoġġ li joffri lill-kumpaniji u lin-negozji. Dan il-premju mhux biss jixed ix-xogħol mitqludeb li jsir mal-kumpaniji, iżda jixpruna lil professjonisti jkomplu jaħdmu b'risq il-benessere tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Irbaħna sezzjoni A li hija apposta għall-kumpaniji li qegħdin joffru ħiliet partikolari hemm f'businesses differenti. U aħna dak huwa l-iskop tas-SAFE li qegħdin noffru ħiliet lill-impjegati kif ukoll lil min iħaddimhom. Il-kumpaniji interessati f'dan il-programm jistgħu jagħmlu kuntatt mal-Aġenzija Setqa fuq in-numru 2388 5110.